Il-Kmandant tat-Taqsima tal-Ajru tal-Forzi Armati, il-Logotenent Kurunell Nicholas Grech, għalli fl-aħħar 6 snin l-operat tal-ajruplani u l-helikopters tal-Armata żdied b'40%. Il-fatt li aħna l-operazzjoni tagħna jinkludu range twila, jinvolvu ħinijiet itwal u jinvolvu li aħna nagħmlu profili differenti ta' missjonijiet, ifisser illi aħna dawn it-tip ta' sigħat li konna qed nagħmlu fil-passat illum il-ġurnata biżnihom b'ammont sostanzjali. Ix-xogħol ivarja minn operazzjonijiet ta' tiftix, salvataġġ, evakwazzjonijiet mediċi, kontroll tal-frontieri, sorveljanza u ġbir ta' informazzjoni ikkunsidrata bħala għodda importanti għall-entitajiet inkarigati mis-sigurtà nazzjonali. Il-Kap Kmandant tal-Forzi Armati, il-Brigadier Clinton O'Neill, qal li fl-isfond ta' żieda fl-operat ta' taqsima tal-ajru ġew ordnati ajruplan u helikopter ġdid. Jekk aħna konna nibbażaw ruħna nqasmu sigħat għax il-sigħat titqassamhom fuq 3 ajruplani llum il-ġurnata ħatqassamhom fuq 4. Lura għandek moviment u għandek kontinwazzjoni tal-operat. Ukoll fejn jiġi fil-naħa ta' manutenzjoni wkoll tqassam iktar l-availability tal-ajruplani u tal-helikopter. Il-Brigadier O'Neill qal dan l-investiment ta' madwar 50 miljun euro għandu jkun fidejn il-Forzi Armati is-sena d-dieħla meta l-flotta tal-ajru tkun komposta minn 4 helikopters tal-mudell AW139 u 4 ajruplani tal-għamla King Air. Kompla jgħid li dan jorbot mad-direzzjoni strateġika għat-taqsima tal-ajru. Id-direzzjoni tagħna huwa ta' standardization, inkomplu nibnu fuq dak li għandna u nkomplu wkoll insaħħu il-prodott li għandna wkoll. Il-Kmandant tat-Taqsima spjega li linja waħda ta' helikopters u linja waħda ta' ajruplani hija ta' vantaġġ kbir fuq diversi binarji kemm ma' riżorsa umana, speċjalment fejn jidħol operatu taħriġ, kif ukoll għal aspetti ta' loġistika bħax-xiri ta' parts, manutenzjoni u titjib. It-Taqsima tal-ajru għandha aktar minn 170 impjegat.